Franklin Kalleja, grazzi tal-qajt l-invittijaj għal din l-intervista miegħek, pjaċiru n-urtijaj l-intervistak. Franklin, fl-aħħar Pjaċir tiegħi. part li mhux ħadd tkun qed tikkompeti b'mod kompetittiv fil-futur qrib. Kif wasal għal din deċiżjoni? Id-deċiżjoni ma kienx waħda faċli, ngħidu kif inhi, għaliex forsi anke l-fatt li inni 11-il sena nikkompeti kultant isek kollok bżonn waqfa żgħira mill-kompetizzjoni għalkemm nemmen li sabiħ li jkun hemm dak l-element ta' kompetizzjoni, però fl-istess ħin nemmen li ikun hemm bżonn ta' pawża fil-kompetizzjonijiet u nassigurak li ma kienx waħda faċli għalija għaliex il-kompetizzjoni hija waħda illi nħobb u speċjalment għanna għalli ċertu emozjoni anka l-fatt li forsi qed nikkompeti bil-lingwa tiegħi stess, il-lingwa Maltija. Allura dal-aħħar sentejn ikkompetejt fil-Festival Mużika, kont onorat immens illi wasalt sal-finali, jiġifieri sentejn infila, u naħseb illi meta tkun festival daqshekk prestiġjuż fejn anke tiddoq l-orkestra fil-armonika miegħek mhuwiex xi ħaġa li ssir kuljum, mhijiex xi ħaġa li ħatgħid għamilta u ħaterġa' tiġri l-ġimgħa d-dieħla. Naħseb illi ħatkun esperjenza li ħanibqa' nġorr miegħi tul il-karriera tiegħi kollha. Ovvjament ktibt illi min isser nikkompeti for the time being f'kompetizzjonijiet għaliex xi naqra tad-diżappunt dejjem ħajkun hemm. Minkejja li nemmen illi dawk li ġew mal-ewwel tlieta l-ewwel nett nawgura minn qalbi lil Kert kienet rebħa mistħoqqa ħafna. Kert semma l-kanzunetta tiegħu ġifieri xi xahrejn ilu u kelli mill-ewwel dik il-feeling illi kif smajt għatlu l-lami għatlu din żgur tirbaħ għatlu wisq tajba l-kanzunetta. Ta' Claudio xbitni immens ukoll ġifieri kellha kollox għalija. U kantera ħelwin, u kantera ma tiggustomx, għandhom xi ħaġa partikolari tipika Maltija illi kif tarhom tiggustom mill-ewwel. Nemmen ukoll li forsi wasal iż-żmien li nibdel daqsxejn l-istil tiegħi wkoll minkejja illi ġieli sottomettejt kanzunetti illi huma kemm xejn up tempo, pereżempju Eurovision, u dejjem għall-fażi finali tad-dili dik il-beled. Ġifieri forsi n-nies li ma jafux jiena ġieli sottomettejt kanzunetti up tempo wkoll festivals differenti, però ma dawk l-up tempo dejjem sottometti xi ħaġa li hija aktar l-istil tiegħi. Naturalment dejjem għaddit dik il-kanzunetta li hija beled. Naħseb illi fejn jidħol ir-riżultat forsi ktibt illi ħassejt illi ma ġejx daqshekk apprezzat anke vokalment għaliex il-kanzunetta tirrikjedi ħafna teknika. Il-kanzunetta li kelli ma kienet xejn faċli. Jiġifieri min forsi jifhem fil-mużika jaf x'qed ngħid, għaliex anke min kienet jiddiriġi l-orkestra ġifieri kemm il-darba minn hawnhekk isellem ukoll l-Aurelio, il-Pola Bela, għamlu xogħol eċċellenti, festivals Malta wkoll u dawk kollha li ħdaru bija u ħadu paċenzja bija. Behind the scenes għax kien hemm ħafna nies li ħadu ħsieb mhux sibi biss bl-artisti kollha, ġejna trattati ta' artisti li ġifieri kienet esperjenza indimentikabbli. Però nemmen illi l-ġurija li kien hemm ma nemmenx illi kienet favorija ħafna. Jiddispjaċini ħafna għaliex naħseb illi ħassejt illi l-istil tiegħi forsi ma ntlaqatx minnhom u ħassejt ukoll li t-tip ta' ġurija li kienet magħżula ma tantx kienet tiffavorixxi forsi il-kanzunetta tiegħi jew forsi lili jew forsi l-vuċi, kollox jista' jkun jiena qatt ma ngħid illi għandi nintoġob minn kulħadd, anzi dejjem ngħid illi jista' jkun il-vuċi tiegħi toġob il dak li jkun, jista' jkun ma toġobx il dak li jkun għax forsi għal xi nies forsi tkun partikolari żejjed kultant.
Però ma jfissirx li jiena tajt qalbi, però kif qed ngħid inni 11-il sena nikkompeti, allura jkun hemm ċertu element ta' stennija li forsi ħanavvanza ftit iktar fil-kompetizzjoni. Minkejja li kienet ħarxa ħafna, kien hemm kanzunetti tajbin immens, kelli kummenti tajbin ħafna ġifieri anke minn nies li kienu għeddin ġifieri fil-festival, inkluż Skert ukoll, kien dejjem itini komplimenti tajbin ħafna anke waqt ir-rehearsals. Però onestament imbagħad qisni ma nistax nifhem il-ġurija kif ivvotaw. Allura li forsi nixtieq nara, nixtieq ġenwinament nara kif ivvotawli, u nixtieq forsi xi kummenti minn għandhom biex hekk hemm xi ħaġa li jiena nista' naħdem fuqha for the next time jekk forsi xi darba niddeċidi li forsi nerġa' nidħol xi festival ieħor, naħdem fuqha għaliex easy said than done it, tajjeb li okay tiġġudika minn wara screen, forsi minn fuq karta, però jiena nkun nixtieq li forsi wara 11-il sena nikkompeti mhux mużika biss, kien hemm festivals oħrajn fejn avvanzajt festivals oħrajn, ġejt ġifieri kien hemm momenti fejn ġejt it-tielet, kien hemm momenti fejn ġejt ir-raba', il-ħames, jiġifieri jiena qatt ma qed illi qatt ma stennejt illi ħaniġi jew li rrid niġi mal-ewwel tlieta jew mal-ewwel ħamsa, però l-pressure hemm kienet. Nemmen li kien hemm pressure. Dis-sena. Sorry? Klassifikajt fl-ema post? Klassifikajt id-9 post. Id-9 post. Id-9 post. Kif qed ngħid nemmen li kien hemm kwalità ta' kanzunetti tajbin ħafna, kien hemm kantanti bravi immens, ġifieri kienet ġa diffiċli biex naraw min ħajinqalgħu, min ħajgħaddi għall-finali, ġifieri onorat li għaddejt għall-finali. Forsi li ħadd ftit hekk il-fatt li ġejt minn tal-aħħar, għaliex il-performance tas-sibt terġa' kienet aħjar minn tal-ħamis. Jiġifieri isek imbagħad toqgħod tisma' l-performance u tgħid ħanara forsi kien hemm xi ħaġa u tipprova taqbad dik ix-xi ħaġa biex forsi tgħid kien hemm dik ix-xi ħaġa, imma onestament l-ewwel qatt ma tkellimtek fuq innifsi għax min jafni jaf kif nitkellem fuq u jaf kemm jiena strikt fuq innifsi. Però ma stajt insib xejn fil-performance finali li ngħid din tefatni lura. Għaliex ħdimna fuq xi ħaġa sempliċi bħas-soltu, ġifieri ma ridna xejn illi forsi tidher too much għall-kamera, ħdimna għall-kamera, ħdimna affarijiet li forsi tkun jiena il-vuċi stand u ma rridx xejn iktar, ma rridx affarijiet li jkunu ta' barra minn hawn, ġifieri dak dejjem jiena. Biss però forsi l-ġurija li kien hemm ma kontx il-gosti tagħha u dak li jiġri mbagħad, ġifieri meta l-ġurija li jkun hemm għalkemm nemmen li forsi l-ġurija ma tantx kienet daqshekk into music, ejja ngħidu mhux kollha kienu into music, ejja ngħidu li kien hemm ftit minnhom li kienu iktar jiffavorixxu kanzunetti rock għax huwa l-istil tagħhom, so awtomatikament ma kinux ħajvvotaw lili żgur. Kien hemm nies oħra, ara jien awtomatikament kif rajt minn ħajkunu l-ġurija mill-ewwel indunajt li ħajitfawni lura. Jiġifieri b'kull rispett lejhom, però dik hija opinjoni tiegħi, ġifieri meta rajt minn huma l-ġurija mill-ewwel indunajt li ħadd tkun diffiċli għax isni bejn wieħed u ieħor kont naf xi stil għandhom u kont naf xi stil ta' mużika ġifieri jisimgħu. Then again ma jfissirx li l-istil, għax l-istil ta' Kert huwa ballad ukoll, ġifieri rebħet kanzunetta ballad, then again li kienet sabiħa immens u mistħoqqa for sure, ġifieri. Però nixtieq inkun naf il-punti, ġifieri u kien hemm imma tani xejn. Id-diżappunt hemm ħajkun u ma nixtieqx li nħalli d-diżappunt jirkibni minkella ħallejt dik il-post wara li wasalt id-dar eżatt għax id-diżappunt kien hemm. Tkun onorat wara dak ix-xogħol kollu jirnexxilek tasal sal-finali. U mbagħad ishom il-ġurija li kien hemm is-sibt tefawni lura ħafna. Il-mod ta' kif ġejt naħseb, il-mod ta' kif votaw.
Imma ma rridx illi nidher unprofessional, jiena vera ma nikkummentax u vera m'iniex persuna li nikkummenta u qatt ma ktibt xejn fuq media soċjali tiegħi, qatt ma ktibt xejn. Ġast naħseb dis-sena kont ftit weġġajt ftit b'ċertu affarijiet ukoll li kien hemm għax naf illi kien hemm ċertu nies illi jurew fiduċja fil-kanzunetta tiegħi. Kelli ċertu kummenti wkoll illi din għamilix għaddejja llum, din il għaddejja 4 xhur. Inna nafu li għaddejna, ġifieri kelli kummenti fejn hemm ċans li niġi mal-ewwel 5 mal-ewwel 3. Allura qisek wieħed u mbagħad tkun taf li għandek ċans tavvanza ftit il-qudiem u mbagħad il-ġurija tas-Sibt ġara li ġara, id-diżappunt ħajkun ftit hemm. Però m'għandix regrets meta nisma' l-performance, ġifieri m'hemmx regrets li ngħid għamilt xi ħaġa ħażina jew iddispjaċini li għamilt hekk u m'għamiltx hekk għax il-performance li ġifieri kemm tal-ħamis u tas-Sibt kienet iktar b'saħħitha. Ma ngħid li hemm xejn nista' nibdel min-naħa tiegħi bħala performance. Forsi l-qudiem. Il-konċar ħafna naħseb nieħu gost li tkun ċar ħafna para l-futur tiegħek, issa kif tħarsejn il-futur tiegħek? Il-futur tiegħi ħankun qed naħdem xi ħaġa fuq radio stil kompletament differenti biex anke n-nies intihom l-opportunità jisimgħu stil differenti minn għandi. U l-qudiem forsi jaf ikun hemm xi affarijiet illi nikkompeti forsi fuq stil b'element differenti. Però ma narax li ħatkun għalissa ngħidu hekk għaliex għandi bżonn nifoka aktar fuq innifsi. Franklin, l-aħħar messaġġ tiegħek il min bħalek jixtieq jagħmel karriera ta' suċċess fil-mużika biex ma jaqtax qalbu kif qed tgħid inti ċertu ħadd u tkompli tħares il quddiem fiduċja. Importanti ħafna illi ikun hemm il-will. Għaliex jiena persuna li forsi kultant naqta' qalbi u ġifieri mhux sigriet min jafni jaf li nitfa' ftit lili nnifsi lura. Però trid tiġġieled l-industrija tal-mużika mhija xejn faċli, hawn talent kbir, speċjalment Malta, u trid tiġġieled għalik innifsek biex titla' fil-quċċata u tibqa' tippersisti biex xi darba tilħaq il-quċċata. Ġifieri nemmen li dan ovvjament mhuwiex itmiem għalija għadni żgħir, għad għandi kważi 30 sena, u ma nemminx li dan huwa tmiem għalija. Sempliċement nemmen illi wara 11-il sena naħseb li għandi bżonn forsi naqta' ftit mill-kompetizzjonijiet dik biss. Okay, Franklin, grazzi ħafna konċar ħafna, kompli għamal il-ġid per mużika. Grazzi.